5 tfajliet ta' mhux aktar minn 12 sena mir-raħal żgħir ta' Ħalsafi il-ħadd filgħodu nstabu fuq it-tuntir tal-Knisja Parrokkjali biex ibijaw ċpipet tal-lewlu magħmulin minnhom stess fl-aħħar jiem u ġimgħat biskop mill-aktar altruista. Hawnhekk sibna lil Mija Marmara ta' 11-il sena u Elena Gatt, Kate Camilleri u Nicole Balzan ta' 12-il sena jippreparaw għall-attività li kienet se tilħaq il-qofol tal-idea u l-impenji tagħhom biex jagħtu kontribut anke jekk żgħir lil Putinu Cares. Laqda mhux governattiva li taħdem is-sena kollha ma' tfal li sfortunatament ikollhom iħabbtu wiċċhom ma' mart serju, inkluż il-kanċer fil-bidu ta' ħajjithom. Magħhom kellu jkun hemm ukoll Gabriella Abdilla bħala parti mill-grupp ta' 5 li ħadmu fuq dawn iċ-ċpipet, iżda kienet indisposta l-attività. L-inizjattiva tagħmel parti minn programm parrokkjali għat-tfal tal-istess lokal imsejjaħ Kids li f'dan iż-żmien ukoll jagħtihom impenn ieħor kif jistgħu jaqgħu bl-aħjar mod il-vaganzi tas-sajf, inkluż billi jgħinu lil lajrom. Tkellimna ma' tfajliet fuq il-post fejn staqsejnihom kif ġiethom din l-idea u għaliex għażlu propju biex jgħinu lil Putinu. Għax hemm ħafna tfal daqsna u li nixtiequ li jkollhom il-kura li għandhom bżonn. Għamilna ħafna xogħol, għamilna daw il-brazzoletti, għamilna ħafna kollox jiġu xi 50 hekk jiġu. Naf li għaddomna ħafna ġili anke sa filgħodu bqajna. L-attività qasira iżda bi skop sublimi bdiet ma' tmiem tal-qudies tad-9 ta' filgħodu fejn it-tfajliet bl-għajnuna tal-ġenituri tagħhom ramaw tilar żgħir fejn esponew mal-50 ċappetta li ħadmu bejniethom. Kif spiċċat il-qudiesa u t-suntir imtela bin-nies, kulħadd beda jersaq lejn ir-rokna fejn kienu armati biex jixtri xi waħda miċ-ċpipet maħluqin mill-fantażiji ta' dawn iċ-kejknin fil-lokal għal prezz ta' €2 l-waħda. Waqt li awtomatikament ikkontribwew f'dan il-ġest mill-isbaħ kien hemm ukoll parruċċani konxi mill-iskop taż-żgħar li wkoll tefgħu il-flus biss għall-karità mingħajr ma xtraw xejn, imma rridu jsostnu tal-inizjattiva. Waqt li bħal donnu ma kienx biżejjed il-ġest eżemplari tagħhom li kienu qegħdin jagħmlu, l-erba' tfajliet ukoll appellaw il-koll favur aktar solidarjetà soċjali favur dawk li huma inqas ix-xurtjati. Għejnu lill-oħrajn. Għejnu lill-oħrajn anke jekk huwa f'riskju li tbagħti. Għamlu kollox għall-glorja t'Alla. Ngħinu lill-oħrajn li huma fil-bżonn. L-organizzazzjoni Putinu Cares attwalment għaddejja bl-akbar proġett tagħha fil-qalba ta' Londra biex tirranġa binja mdaqsa li nxtrat bil-kontribuzzjonijiet diretti tal-poplu u wkoll bl-għajnuna tal-Gvern Malti ħalli tkun tista' takkomoda iżjed familji ta' tfal li jkollhom bżonn il-kura fil-kapital Ingliża. Dan flimkien mal-appartamenti li diġà għandha f'Sutton.